Fost l-attivisti tal-Partit Nazzjonalista teżisti ċertu rabja dwar kif l-amministrazzjoni iddeċidiet li tbieħ numru kbir ta' gażini li l-partit għandu fil-lokalitajiet. Dan għax membri ta' kumitati sezzjonali qed isostnu li ma kienx dak li wedhom Simon Busuttil, meta fl-2013 kien qed jidur l-istess gażini jfittex l-appoġġ tagħhom u eventwalment għażluh minflok Mario De Marco. Saħansitra persuni li ilhom mitħla tal-Partit Nazzjonalista qalu ma' One News li kien l-istess rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista li mmarka l-importanza tal-gażini. Fil-fatt fir-rapport hemm f'diversi partijiet tiegħu kemm hu importanti li tingħata ħajja ġdida lil gażini. Sostnew li l-ironija hi li dan ir-rapport kitbitu l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech li issa bħala membru tal-amministrazzjoni approvat li dawn il-gażini jitilqu wieħed. Fost oħrajn fir-rapport tat-telfa jingħad li l-gażini jridu jkunu parti mill-kampanja sabiex tisaħħaħ it-trasparenza u l-onestà fil-partit. Intqal ukoll li l-konferenzi ma jibqgħux isiru fil-gażini tal-partit kull nhar ta' Ħadd ma kinux deċiżjonijiet tajbin u għalhekk reġgħu kienu mħeġġa. Saħansitra Anne Fenech kitbet li dawn kellhom ikunu strutturati u organizzati. Fuq kollox inkiteb li l-gażini għandhom jerġgħu jibdew jinfetħu kuljum f'kull lokalità u jintużaw minn deputati u kandidati. Iżda minflok illum hemm lokalitajiet fejn il-Kumitat Sezzjonali lanqas se jibqalu gażin. Biex hekk il-Partit Nazzjonalista lanqas mill-Oppożizzjoni mu jżomma rapport li għamel biex jimxi fuqu. Skont rapport fil-medja l-gażin ta' San Ġiljan diġà telaq għal madwar €900,000. Filwaqt li hemm mal-bejħ ukoll il-gażini ta' Bormla u Marsa Skala, kif ukoll fiż-Żejtun. Dan mhux l-uniku aspett fejn ir-rapport tat-telfa kien maqlub ta' taħt fuq, b'aktar dettalji niżvelawhom fil-jiem li ġejjin.